tfal li jiffurmaw il-Pueri Cantores Jubilate Deo, il-fera ta' tfal tal-kor tal-Katedral. Darba f'xahar janimaw il-qudiesa prinċipali tal-ħadd filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, kif se jagħmlu il-ħadd li ġej. Il-Maestru di Kappella tal-Kor tal-Katedral, Christopher Muscat, qal li l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tħares lejn il-futur mhux biss permezz tal-livell għoli milħuq mill-kor tal-Katedral, kemm is-sezzjoni tal-kbar u anke tat-tfal. Qed inħarsu l-qudiem billi ninvestu fit-tagħlim. Għaliex tajjeb illi numru ta' snin oħra ikonna koristi ġodda illi ikomplu ikabru dan il-patrimonju kbir ta' mużika sagra li għandna f'Malta li uritna minn mijiet ta' snin u dan qed nagħmluh permezz tal-Akkademja Mużika Sagra Francesco Zoppardi. Din l-Akkademja qed toffri diversi korsijiet tal-adulti fosthom fl-organi, l-animazzjoni, il-kant, il-kitba ta' għanni ġodda u anke kors għat-tfal li jħarriġhom ikantaw fil-liturġija. Diġà għandna numru sabiħ ħafna, għandna 30 tifel u tifla u f'Ottubru li ġej jarġgħu jiftħu l-applikazzjonijiet biex f'Ottubru inkomplu indaħlu intake ġdid. Tajjeb ukoll ngħid illi apparti l-korsijiet li jsiru b'mod regolari in kollaborazzjoni mal-Pastoral Formation Institute tal-Arċidjoċesi qed isiru tħejjiet biex isiru numru ta' master classes ukoll iktar speċjalizzati fil-kant Gregorjan, fit-teknika vokali, fid-direzzjoni sabiex dak li jkun jista' jinkiteb u jkompli jsaħħaħ it-tarif tiegħu. Il-master classes offruti huma f'kollaborazzjoni ma' esperti internazzjonali. Il-Kor Jubilate Deo ilu jaqdi l-irwol tal-Kor tal-Katedral 7 snin, iżda ilu mwaqqaf 51 sena bħala l-Kor tal-Parroċċja tan-Naxxar fejn għadu jagħti servizz ukoll.